It-tlieta l-Parlament se jibda jiddibatti l-liġi dwar l-identità tal-ġeneru f'dak li huwa magħruf aħjar bħala l-istadju tat-tieni qari. Il-Ministru għall-Libertajiet Ċivili Helena Dalli fisret dan l-istadju bħala wieħed importanti ħafna. Dan huwa stadju importanti wkoll għaliex iż-żewġ naħat tal-Kamra jiddibattu fuq dan l-abbozz ta' liġi. Dan wara illi kien hemm konsultazzjoni pubblika fuq ġifieri tittara il-proċess kemm ilu għaddej sabiex wasalna għal dan l-istadju. Kien f'Ottubru tas-sena li għaddiet li l-abbozz ta' liġi kien ippreżentat quddiem l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Dan wara proċess twil ta' konsultazzjoni pubblika. Konsultazzjoni li fi kliem il-Ministru Dalli tibqa' għaddejja għax sakemm il-liġi ma tkunx waħda finali għad hemm lok għal titjib. Il-membri parlamentari fisem il-poplu jiddiskutu dan l-abbozz. Ovvjament dejjem aħna li rridu nagħmlu li naraw illi dan huwa fl-interess ta' in-nies illi qegħdin nilleġislaw fisimhom sewwa u illi ikun hemm idejat ukoll għaliex inti sakemm tasal fit-tielet qari u tgħaddi jew ma tgħaddix il-liġi għadek fi żmien illi tagħmel bidliet għall-aħjar. Fil-fatt, fil-perjodu ta' bejn l-ewwel u t-tieni qari komplew deħlin iktar opinjonijiet dwar din il-liġi. Il-Kunsill Notarili ressaq is-suġġerimenti u l-mistoqsijiet tiegħu. Anke għax skont din il-liġi se jkunu n-notara li jagħmlu l-kuntratt fuq l-identifikazzjoni tal-ġeneru. Il-Ministru Dalli spjegat li wara d-dibattitu fil-plenarja ikun jonqos it-tielet qari, proċess tekniku li huwa kruċjali biex il-liġi tidħol fis-seħħ. Dana ikun kumitat, stadju ta' kumitat fejn naraw klawsola, anzi ngħid kelma fejn ikun hemm l-Avukat Ġenerali preżenti wkoll sabiex naraw illi din il-liġi tkun qiegħda fl-aħjar mod li tista' tkun. Il-ħsieb hu li sa qabel nofs din is-sena il-persuni trans u intersex jingħataw id-dinjità li tixirqilhom.